Is-soktat ir-rata allarmanti ta' infezzjonijiet ġodda fil-Gżejjer Maltin wara li fl-aħħar 24 siegħa ġew irreġistrati 233 każ ġdid 744 fl-ewwel 3 ijiem ta' Marzu biss, għal total ta' 23,226 minn meta bdiet il-firxa tal-pandemija f'pajjiżna sen ilu. Din iż-żieda tirrifletti fiċ-ċifri maħruġa miċ-Ċentru Ewropew għal Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart fejn jindikaw illi sfortunatament pajjiżna huwa l-aktar stat Ewropew illi qed jirreġistra trend qawwija ta' każi ġodda ras għal ras. Il-każi rreġistrati fl-aħħar 24 siegħa huma ekwivalenti għal 28,000 persuna fl-Italja li tul il-jum ta' tlieta raw 11,000 każ inqas u ekwivalenti wkoll għal 90,000 persuna fir-Renju Unit li ma' pajjiż tul il-jum ta' tlieta irreġistra 6,391 każ. Intant, il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li bejn it-tlieta u l-erba' tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra, raġel ta' 84 sena li miet kawża tal-virus waqt li kien rikuverat fl-isptar Mater Dei u mara ta' 86 sena li tilfet ħajjitha fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdeċ. Dan ifisser li s'issa l-COVID ħalla warajh 321 fatalità f'pajjiżna bit-total ta' każi attivi issa jlaħħaq l-ammont rekord ta' 3,000 każ. Ta' min wieħed jinnota illi meta wieħed iqabbel il-popolazzjoni Maltija ma' pereżempju il-Ġermanja dawn bħalissa għandhom 690 każ attiv. Iċ-ċifri juru wkoll illi dawk imlaqma biż-żewġ dożi tal-vaċċin għadhom taħt it-30,000. Wara li fl-aħħar 7 ijiem Malta rat rekord wara ieħor ta' każi ġodda ta' COVID-19, il-Ministru għas-Saħħa u Deputat Prim Ministru Chris Fearn iddeċida illi jaħrab għal kollox mid-domandi tal-ġurnalisti. Tantu hekk illi tul il-jum ta' tlieta il-medja lokali ma kienx mistiedna l-inawgurazzjoni ta' ċentru tas-saħħa ġdid fil-Gudja minn Chris Fearn illi ftit tal-ħin wara fil-Parlament infex f'attakk isteriku fuq il-kap tal-Oppożizzjoni. Imma mhux vera li falla contact tracing sa ġimgħa ilu kien qiegħed ilaħħaq sal-aħħar ġurnata. Bil-permess tiegħek? Le, m'għandux permess, issa kellu ċans jgħidu issa kien jgħidu. Okej, kompli bil-permess. Għax klervi. Sek mala da il-Parlament tiegħu. Le, kellu ċans jitkellem issu jitkellem. Da ma' xartijiem, 10 minuti malli. Le, issa mbagħad imur jgħidha warra. Le, kellek ċans għal-regoli tal-Parlament, mhux għalina biss qegħdin għalikom ukoll. Balenti tagħmelhom ir-regoli tal-Parlament issa dik ġej. Le. Hekk jogħġbu kompli, Deputat Prim Ministru, naf x'huma regolamenti jiena, għalhekk tlabtek il-permess. Fl-istess seduta parlamentari Fearn għażel li jitfa' akkużi lejn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista u allega li kien hemm xi deputati li avviċinaħ għall-vaċċin, allegazzjonijiet li mal-ewwel ġew miċħuda mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. F'sqarrija l-Grupp Parlamentari nnota li għal darb'oħra il-Gvern għażel li juża l-pandemija u n-numru rekord ta' każi biex jipprova jiskorja punti politiċi. L-istqarrija tinsisti li b'kuntrast il-Partit Nazzjonalista qed jibbaża fuq il-fatti u jħares lilin mill-politika partiġjana fl-interess tal-ġid komuni.